Fl-aħħar jum li fih 26 nomni, għal-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu xehet in-nominazzja għall-ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, in-negozjant Raymond Buġeja. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borċo Livir qal in-nomra ta' Buġeja hija opportunità għall-partit li qed jiġġedded, għax Buġeja hu bl-istess serat u ma kienx involut b'mod dirett fil-partit f'dawn l-aħħar snin. Qal li dan juri li l-partit għandu l-bibien miftuħin għal kulħadd. Min-naħa tiegħu Buġeja qal li meta tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni u nfetħu n-nomni għall-kariga tal-Partit Nazzjonalista sema x'kellhom xi jgħidu ħafna nies u ddeċida li jikkontesta. Buġeja qal li x-xewqa tiegħu hija li jara l-Partit Nazzjonalista b'saħħtu fejn il-poplu jkollu għażla diffiċli xi jagħmel fl-elezzjoni u mhux kien hemm distakki enormi bħall-elezzjoni tal-aħħar. Qal li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn jerġa' jilħaq il-livell li jixraqlu fil-politika Maltija. Nemmen nista' nkun dik il-persuna li n-nies jemnu bisħiħ li għandha kapaċitajiet biex jagħmel dawn bidliet u tiġrid kif ukoll inkun mekkaniżmu li n-nies ser jużaw biex mhux jien nittrasforma dan il-partit kif irridu jien, iżda jittrasformawh in-nies stess tal-partit f'partit ta' poplu tal-poplu u mhux partit tal-kap jew tal-istruttura jew tal-mand tal-partit. Sija wara li xeħet in-nomina Raymond Buġeja mar biex ixħet in-nomina tiegħu l-eks-Ministru Mario De Marco. Mario De Marco li missieru wkoll kien ikkontesta l-kariga ta' kap saħaq li huwa għex f'kull livell tal-partit. Mario De Marco żied jgħid li dan huwa mument importanti ħafna l-partit u ddeċida li jikkontesta. Fil-waqt li dan huwa proċess delikat tal-għażla għall-Partit Nazzjonalista. Proddej dan mhux biss mument ta' għażla, però għandu jkun fuq kollox mument ta' għaqda. U għalhekk huwa importanti li il-mument li ssir l-għażla kulħadd jinaqgħad wara n-nies li jiġu eletti. De Marco qal li din l-elezzjoni se tkun qed tiftaħ il-bibien tal-partit beraħ u se jkun qed jissaħħaħ mhux biss il-partit iżda anke l-pajjiż. Intant fis-sqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li jekk ifalqu n-nomni l-ħatra ta' kap ta' Partit Nazzjonalista ġew preżentat lis-Segretarju Ġenerali Pawlu Borċo Livir skont l-istatut erba nomni li huma ta' Raymond Buġeja, Simon Busuttil, Mario De Marco u Francis Zammid-Dimek. Il-Kummissjoni Elettorali se tkun qiegħda tagħmel dawk il-preparamenti kollha għal din elezzjoni li skont l-istatut l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista iffissa l-4 ta' Mejju bħala d-data tal-Kunsill Ġenerali li fih se jsir l-ewwel round tal-elezzjonijiet.